Infrastruttura Malta lestiet ħidma delikata biex iċċaqlaq minn postu Qabar Puniku l-nstab fis-sit tal-proġett tas-Central f'Ħattart biex ikun jista' jsir aċċessibbli għall-pubbliku meta jitlestew ix-xogħlijiet f'dawn it-toroq. Kru ta' One Use sebaħ kmieni l-Erbgħa biex jassisti għall-operazzjoni fejn kuntratturi speċjalizzati użaw makkinarju apposta biex qataw u għollew dan il-qabar u poġġewh f'post viċin fejn sib espost b'mod permanenti ma' ġenb waħda mit-toroq ġodda ta' dan il-proġett. Din l-operazzjoni swit €250,000. Din il-proċedura li qatt qabel ma kienet saret f'Malta twettqet skont metodi approvati mis-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali u taħt is-supervizjoni tal-arkeologi li qed isegwu x-xogħlijiet kollha tal-proġett. Is-Superintendent tal-Patrimonju Kulturali Joseph Magro Conti spjega li l-qabar instab f'wiċċ ta' blat muti bil-ħamrija propju fuq fejn kienet se tgħaddi triq. Għaldaqstant bi proċedura apposta ġie aċċertat li mingħajr ma ssir ħsara lill-qabar jiċċaqlaq bi ftit metri. Sibna metodu kif ħanippruvaw inċaqalqu dan il-qabar. Dina għamilnija f'każ estremi, ġifieri di mhux se ssir kull darba illi nstab f'dalijiet arkeoloġiċi. Fiha spejjeż kbar u fiha riskji illi oġġetti bħal daw bħal arkeoloġija jitkissru fil-proċess. Għalkemm ittieħdu ħafna prekawzjonijiet. L-operazzjoni biex jiġi konservat il-qabar bdiet billi l-kuntratturi ksew temporanjament l-intern tiegħu b'materjal apposta. Wara l-qabar iddawwar b'ċinturin tal-konkos u ħadid biex jissaħħaħ. Permezz ta' żewġ krejnijiet kbar, il-kuntratturi refgħu il-blokka blat u lewa u poġġewha f'post identifikat mis-Sovrintendenza ftit metri l-bogħod fejn il-qabar se jkun jista' jibqa' aċċessibbli għall-pubbliku mal-ġenb ta' triq il-ġdida. Il-Ministru BORG qal li l-Gvern huwa kommess li lesti dan il-proġett li ilu maħsub mis-sittinijiet b'investiment multimiljunarju għal bini mill-ġdid u t-tisjieħ ta' rotta arterjali bejn l-Imrieħel u Taqali. Aħna ħadna ħsieb illi nimmitigaw biex ma jkunx hemm impatt negattiv kemm jista' jkun fuq l-ambjent, però anke fuq il-patrimonju nazzjonali. U dak li jurejna llum illi iva l-proġetti hemm bżonn isiru, iżda mhux għad-detriment la tal-ambjent u inqas għall-patrimonju nazzjonali. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li huwa importanti li l-wirt kulturali li jinstab f'diversi proġetti ikun konservat. Qed naraw kif qed nibbilanċjaw il-bżonnijiet infrastrutturali ta' pajjiżna mal-bżonnijiet ambjentali u patrimonjali tagħna. Il-patrimonju tagħna u l-ambjent tagħna huma indispensabbli għall kwalità tal-ħajja tal-Malti u biex inkomplu nattiraw l-interess f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.